Kollu sew tfal, Skużawni man, imma dal-Green MT's Go Green Man Tour bażwarni. U kelli nintafa' sija ġol kabord. Tifmuni jinta mhux. Xiex? Għadek ma smajċ bil-Green MT's Go Green Man Tour. U ejja! Ora, tinkweta xej. Issa nispjegalek jiena malajr, ta'? Dik bil-ħaq mhux hekk taħdem. Abigail, nistgħu naraw il-filmat jew? Please? Please, mela, ovvjament, man. Jien, Kristina Casolani u sħabna tal-Green MT qegħdin induru ħafna skejjel Maltin biex inħeġġu lilkom it-tfal biex tirriċiklaw. Issa, l-iktar skola li se tiġbor plastiku karta separat biex jiġi riċiklat se tirbaħ żomm, wafqu l-filmat sekonda. Please, Abigail, please, wafqu l-filmat. Please, Abigail. Mela, ħabdu waħda bħal din. U natfu widnejkom sew. Tajjeb, ħatifmuni sew, ħaraġej, ħanajdilkom, ħatirbħu party bomba miej u basħabi ta' Deceduti, man! Flimkien ma' Kristina Casolani, xi bands u DJs oħrajn, man! Mhux bomba jew, u da kollu sejsej, fl-aħħar ta' sena skolastika, man! Mela, man, l-iskejjel li qed jieħdu sehem f'din il-kompetizzjoni huma dawk. Green MT għall-ambjenta. Tajjeb, man. Mela, morru d-dar, ejdu l-mami, l-dadi, l-nanna, n-nannu, t-sija jew it-siju, jew il-min jieħu ħsiebkom biex jifqu jarmu kollox fil-borza s-sewda u għalmuhom jisseparaw il-karta minn mal-plastik, man. Imbagħad, aqbad kollox u ħudu miegħek l-iskola ħalli fl-aħħar ta' Ġunju nagħmlu party enormi, man! Imma enormi ta'! Ejjew fitxuni wkoll fuq il-Facebook page li jisimha Go Green Man biex tkunu tafu f'liema pożizzjoni qiegħda l-iskola tagħkom. Jien se jkolli ħallikom ħalli mmur nara naqa' tfal fi skola oħra. U tinsewx, Green MT irriċikla llum u gawdi għada. U pitada, u pitpitada, u l-ġurnata ta' wara, u l-ġimgħa ta' wara. Green MT, recycle today and benefit tomorrow.